Se jkollna nistennew sakemm jinħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista u allura Prim Ministru ġdid sabiex tiġi indirizzata l-kriżi politika. Għal dan il-kandidat tmexxija Laburista Roberta Bela waqt konferenza oħra tal-aħbarijiet fil-Pjazza tal-Ħamrun. Net News staqsa lil Roberta Bela jekk hu bħala deputat flimkien mal-Grupp Parlamentari Laburista jistgħu x'jingħaqdu flimkien u jieħdu azzjoni immedjata biex jindirizzaw il-kriżi politika. Hemm id-data tal-elezzjoni għal ħatra tal-mexxej tal-Partit Laburista li hija stabbilita, kulħadd jaf il-way forward x'inhi. Ġifieri dun nistennew sa dik il-ġurnata biex tittieħed azzjoni, ġifieri. X'azzjoni? Azzjoni immedjata, hemm bżonn il-pajjiż għandu bżonn stabilità, kulħadd hawn inċertezza bħalissa. Li għandek investigazzjonijiet li qed isiru b'mod tajjeb. Iktar minn hekk ma narax x'għandu jsir. Mistoqsi wkoll jekk jaħsibx il-poplu għandu jingħata apoloġija s-sitwazzjoni li qegħdin fiha, jekk għandix tintalab apoloġija lil familja tal-ġurnalista assassinata Defni Caruana Galizja, Roberta Bela qal li ma jaħsibx li hu l-każ l-istat naqas u ma prevenix l-assassinju. Pożizzjoni tiegħi fil-konfront tal-familja jiena jiddispjaċina ħafna għal dak li ġara lill-familja. Imma jekk qed li apoloġija bija jfisser li l-istat qiegħed jammetti li naqas u ma prevjenix il-qtil ta' Defni Caruana Galizja ma naħsibx li huwa l-każ. Il-medja preżenti staqsiet lil Roberta Bela dwar dak li ħareġ fl-aħħar sigħat mill-qorti fejn Keith Kembri, ex-Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, qed ikun investigat fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Bela ħarab milli wieġeb kif nies daqstant viċin Joseph Muscat qed ikunu investigati dwar l-assassinju u minflok qal li l-istat għamel dak kollu possibbli fl-investigazzjonijiet. Jien naħseb illi l-istat għamel dak kollu biex dan l-assassinju jiġi investigat u jiġi investigat minn kien responsabbli waraħ. Fil-fatt qed naraw, fil-fatt qed naraw li diġà tresqu 4 persuni. Dwar jekk iżommx il-Ministru Edward Cicluna u lill-Ministru Chris Cardona fil-Kabinett jekk ikun hu Prim Ministru, Robert Bela qal li iva u dan minkejja li għaddejja investigazzjoni kriminali dwarhom dwar il-mod kif ingħata l-kuntratt tal-Vitals. Dwar x'jagħmel bid-direct orders u kuntratti mal-Gvern li l-Gvern ta' Muscat ta' lil Brian Tonna u lil Karl Cini ta' Nexia BT u li kienu huma li fetħu l-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Keith Kembri u Konrad Mizzi, Roberta Bela wieġeb billi qal li ma jafx x'kuntratti għandhom mal-Gvern Brian Tonna u Karl Cini.